Ninsabu biex ġimgħa l-bogħod milli jitla s-separju fuq il-produzzjoni tal-opra Maltija bl-isem ta' Aħna Refuġjati. Din il-produzzjoni qed tittalleb bħala parti mill-programm kulturali ta' Valletta 2018 u x-xogħol għaliha ilu għaddej tul dawn l-aħħar sentejn. One News tkellem ma' Mario Filipazzo Pardi, wieħed mill-imħuħ wara din l-opra, li spjega kif l-istorja hija bbażata fuq missier refuġjat fuq il-baħar li qed jara lil martu u lit-tifla jerqu filwaqt li n-nies fuq ix-xatt qed jgħidu biex dawn imorru lura. Aħna Refuġjati hija naħseb waħda mill-ikbar traġedji li d-dinja qed tiffaċċja bħalissa il-sitwazzjoni fejn għandek ħafna innoċenti li qegħdin jaħarbu biex isalvaw ħajjithom. Din l-esperjenza artistika unika se tkun qed tinvolvi 150 artist fuq il-palk bil-maġġoranza jkunu Maltin ta' fama internazzjonali. Iżda fost dawn se jkun hemm José Hernández Pastor li minkejja li huwa artist rinomat Spanjol tallem il-lirika bil-Malti apposta għal din il-produzzjoni. Well, to sing in Maltese was a challenge. You said it. I work with Mario Samut for the phonetics and know how it sounds. And then to get also connected with the feelings of the words, that's another stage of the process. And I'm very happy because they say I sound Maltese when I sing. Jason Mikallef, iċ-chairman ta' Valletta 2018, stqar li minkejja l-messaġġ ta' edukazzjoni u kompassjoni li tipprova tgħaddi l-opra irċevew diversi kritika negattiva mill-pubbliku minħabba l-kunċett ta' immigranti. Is-Surazzo Pardi tkellem ukoll dwar dan u qal kif ma jistax jifhem kif in-nies lesti jibbojkottjaw ix-show mingħajr ma jafu fuq xi xini. Kritika hija tajba, il-kritika dejjem trida, imma li tikkritika minn puntu di vista ta' razziżmu minħabba l-isem li għandha Aħna Refuġjati, allura għax hemm il-kelma refuġjati inqalat għalaw sajjetti kbar fuq il-Facebook u fuq il-medja soċjali li allura lesti jikkundannaw u jitolbu n-nies jibbojkottjawha li din ix-show u qasbis jafu fuq x'inhi, din hija xi ħaġa li jiena ma nistax nifhem. Preżenti għal konferenza li tat aktar dettalji dwar l-opra kien hemm preżenti l-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista li tkellmu dwar il-messaġġ kuraġġuż li toffri din il-produzzjoni u l-legat li se tħalli warajha. Il-produzzjoni se tittella fil-31 ta' Awwissu u 2 ta' Settembru fuq il-Fusus tal-Furjana b'sottotitoli bil-Malti u bl-Ingliż.